Il-Partit Nazzjonalista waqqaf lill-eks kunsilliera nazzjonalista ta' Birkirkara u kandidata Josien Cardona Gatt milli tikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu. Żvelat dan il-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tagħha tal-ħadd. Fil-fatt f'artiklu fil-faċċata tagħha ġie spjegat kif Cardona Gatt ġabret formola mill-uffiċċju tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista li permezz tagħha setet titfa' n-nominazzjoni tagħha b'mod uffiċjali. Bekk il-Partit Nazzjonalista kien ikollu jmur l-elezzjoni bejn żewġ persuni b'Cardona Gatt u Elix Perici Kalaxxone. Madankollu l-Malta Today tkompli tispjega kif Cardona Gatt ġiet mitkellma minn uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista u dieħla fid-Dar Ċentrali sabiex titfa' n-nomina tagħha l-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista. Skont l-istess gazzetta, dan l-istess uffiċjal ikkonvinċa lil Cardona Gatt ma titfax in-nomina tagħha wara li jafża fuq is-sensittività ta' din l-istess elezzjoni. Il-Malta Today tkompli tgħid kif l-intenzjoni ta' Cardona Gatt milli titfa' isimha l-kariga numru 2 tal-Partit Nazzjonalista inżammet mistura mit-tmexxija tal-partit, dan anke sabiex Bernard Grech ikun jista' jkollu lil Elix Perici Kalaxxone bħala Viċi Kap Nazzjonalista għas snin li ġejjin. Brabta ma' din l-istorja li tkompli tikkonferma l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista, sorsi fih dan id-Dar Ċentrali esprimew ir-rabja u d-diżappunt tagħhom għal mod ta' kif qed jitmexxew l-affarijiet ġewwa d-Dar Ċentrali. Dan speċjalment ukoll wara li Bernard Grech innifsu kien sostna li għal din il-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista xtaq mara. Jekk ikun hemm kap raġel fil-futur ikun hemm deputat kap mara. Irrid nara n-nisa fl-ogħla livelli tal-partit mhux biss inniżlu karta nota fejn jgħidu fl-istatut li rridu 40% nisa u sissallu manna 2-3 fil-livelli ta' uffiċjali tal-partit. L-istess sorsi tennew kif kull ma jmur il-kap attwali Bernard Grech qed ikompli jikkonferma kemm il-kelma tiegħu ma tfisser xejn. Din mhux l-unika darba li nkixfu manuvri sfaċċati biex persuni partikolari ikollhom il-garanzija tal-poter fid-Dar Ċentrali. L-istess jista' jingħata għal Bernard Grech innifsu li qata' qalb kull persuna li se titkella interess tikkontesta l-kariga ta' Kap Nazzjonalista wara t-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fil-fatt, l-ewwel dikjarazzjoni ta' Grech b'reazzjoni għall-akbar telfa tal-Partit Nazzjonalista mill-indipendenza lil hawn kienet li juri l-intenzjoni tiegħu li jibqa' Kap Nazzjonalista. Ser nibqa' hemm, ser nibqa' nagħti s-servizz tiegħi, ser nibqa' nagħti ħilti kollha. U għalhekk fil-ġimgħat li ġejjin jinsemmur quddiem l-istrutturi tal-partit biex nitlob mandat b'saħħtu biex nibqa' mmexxi l-Partit Nazzjonalista biex flimkien noffru gvern alternattiv fis-snin li ġejjin. Intant, Grech kompla b'din il-kampanja ta' tuħ ta' qalb biex jibqa' granfat ma' siġġu tal-poter għal numru ta' ġimgħat, tant li anke saħansitra nqeda bil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex iżomm postu. Dakinhar huwa weħħel f'kollox u f'kulħadd barra fih innifsu għal problemi li għandu il-Partit Nazzjonalista. Il-problemi li għandna imorru lil minn problema ta' tmexxija. Ma nistawx ta' parsi nkunu qegħdin naħdmu flimkien imbagħad innawru. Tallu lil ħadd ikompli jipprova ikkisser minn ebda naħa.